Il-Gvern huwa determinat li jieħu l-passi kollha bilan li minnu responsabbli għax-xogħol ta' kwalità inferjuri f'Mater Dei jerfa' r-responsabbiltà u jħallas. Iddikjara dan il-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi b'reazzjoni għall-ittra ta' Skanska li fija kien hemm kwotat il-waiver li amministrazzjoni preċedenti tat lil din il-kumpanija. Il-waiver hija klawsola f'kuntratt li tħolli l-kumpanija li bniet l-isptar minn kull responsabilità. Pro l-gvern tagħna mhux se jċedi. Il-gvern se jiġġieled għal kull 1 cent li ħaqna nieħdu mal-Iskanska. Se niġġieldu għal kull 1 cent. Għandna tim mill-aqwa, għandna tim legali tajjeb, għandna tim tekniku tajjeb ukoll. Sax-xahar id-dieħel se jkun tħejja rendikont dettaljat tat-talbiet li l-Gvern se jagħmel kontra Skanska, rendikont li qed isir bl-għajnuna tal-ispeċjalisti tal-ERIP, dan f'eżerċizzju li ma kkunsidrax biss id-Dipartiment tal-Emerġenza iżda l-isptar kollu. Dak il-waiver li kien diskritt mill-inkjesta kien skandalus. Dak il-waiver ma kellux jidħol hemmhekk. Huwa b'dispjaċir kbir li l-Gvern Nazzjonalista ma kellu l-ebda problema jdaħħal dak il-waiver fil-project closure taħt l-amministrazzjoni l-oħra. Huwa dispjaċir kbir li taħt il-Ministru ta' qabilna Joe Kassar l-Iskanska meta kien hemm problema bir-riservwa kienet ikkwotat l-istess waiver u l-Gvern ċieda. Quddiem din ir-realtà li offrit sfida kbira li tmexxija fil-qasam tas-saħħa, il-Gvern ma qadx lura milli jfittex soluzzjonijiet oħra, tant li fix-xhur li ġejjin mistenni jieħu l-ħajja l-proġett li oriġinarjament kien maħsub għal fuq il-binja tal-emerġenza. Minn hawn ftit xhur oħra se nkunu qed niftħu żewġ wards ġodda ta' 68 sodda u iva fis-snin li ġejjin se jkollna 300 sodda ġdida ġewwa Mater Dei li huma world class u state of the art.